Kif minn hawn ftit sigħat oħra se jkun jiġi ppreżentat il-budget bit-tema Ekonomija b'saħħitha futura l-ulidna mill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana, Crew ta' One News ġie ġewwa l-Belt Valletta sabiex jistaqsi lin-nies dwar x'qed jistennew mill-budget ta' nhar it-Tnejn. Il-budget sadrajnieh kollu sod, żieda fil-pensjoni u kollox. Soltu. Żieda. Iżidni xi ħaġa oħra u bħas-soltu. Ma nistax ngħidlek. Iżid il-kulħadd u jgħin il-kulħadd. Iżid l-anzjani. Meta kont qed naħdem qabel nispiċċaw il-ġurnata xogħol tagħna ħana ser lid-dar. Konna ngħidu xulxin lejla qogħdu attenti għat-television x'ħajkun hemm film tal-biża'. Jgħidu li x'inhu film tal-biża'. Tgħidulhom ħajkun hemm il-budget. Illum dal-kombett m'għandix ngħadduh. Li jinħoloq ġid li l-familji kollha jistgħu jibbenefikaw minnu. Ikun kif ikun il-budget jiena xorta naċċetta kollox għax tagħna fuq li tagħna. Ma nafx ta' jiena li tikna nieħu. M'għandix għalfejn gerger f'xejn, jiena li qiegħda tajba ħafna. Tajk li joqtok lilek il-budget imma ma nagħtix każ jien. Jiġri mbagħad naraw wara. Għandna budget tajjeb ħafna, dejjem żidna. Budget bomba ħajkonna ħej. Għaldaqstant, l-ottimizmu fost il-Maltin għal budget ieħor b'saħħtu jinsab ferm għoli. Taħseb li ħeġa jkollna budget aħjar milli kellna? Ma jistax jonqosu. Jekk qalu. Ejja ta' li jkun bla taxxi wkoll biżżejjed. Jiena niftakar snin ilu. 25 sen ilu, 20 sen ilu meta kont nagħmel overtime l-ewwel waħda jien kien joħodli kważi nofs il-paga. Naħseb. Kull budget jibni fuq dak ta' qablu f'sens tajjeb u pożittiv nemmen jiena. Nimmaġina u jifhem ma konniex qed immorru ħażin dal-aħħar. Aħjar minn tad-darba l-oħra. Dejjem iżid, dejjem. Aħjar iva milli kellna dejjem ikun aħjar sen aħjar minn oħra. Ejja, naħseb. U b'saħħtu aktar mill-oħrajn, ta' kull sena jiżdied. Hekk qalna, suppost kif kien tajjeb u issa żjed naħseb jiena li nistenna budget tajjeb.